Diversi individwi fl-aħħar ġimgħat ilmentaw ma' Net News dwar il-mediċina bl-isem ta' Foradil li kienet tneħħiet mill-formularju tal-POIC sabiex minflok poġġew il-mediċina bl-isem Salment. Din tal-aħħar hija wkoll inhaler li għal ħafna każi kif spjegawna diversi persuni li jbatu bl-asma mhux b'saħħtu jew effettiv daqs il-Foradil, tant li deskrivewh bħala inutli. Minħabba dan kollu, dawn il-pazjenti qed jispiċċaw jixtru l-Foradil mill-ispiżerija għal prezz ta' kważi 51 euro kull xahar. Meta l-pazjenti staqsew dwar dan kollu, in-nies mid-Dipartiment tas-Saħħa qalulhom li din il-mediċina ilha wiefqa milli titqassam għal kważi sena. Il-pazjenti li tkellmu magħna qalulna li mhux ġust li jkunu imweda li jingħataw mediċina b'xejn biex imbagħad jispiċċaw f'sitwazzjoni fejn il-mediċina li tkun tajba tinbidel ma' oħra. Nies oħra qalulna wkoll li anki l-Aircourt ilu out of stock għal kważi sena, mediċina li kienet tintuża minn ħafna nies. L-istess nies għaluna li dan huwa każ ieħor meta tħallas it-taxxa sal-anqas ċenteżmu imma mbagħad għax tiġi bżonn mediċina li kulħadd jiftaħar li b'xejn tqum filgħodu u ssib li l-gvern qataħħa mill-lista ta' mediċini b'xejn biex imbagħad niftaħru kemm żidna mediċini ġodda fil-lista tal-POIC. Għalunna l-istess sorsi li tkellmu magħna. Qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013 il-Partit Laburista għamel kampanja sħiħa jwiegħed lil poplu li taħt Gvern Laburista mediċini out of stock mhux se jibqa' jkollna. Persuni insistew li mhux talli din il-weda mhux tinżamm imma il-Gvern mhux ikollu l-korteżija li jinforma b'avviż li l-mediċina ma tinstabx Malta filwaqt li mhux jagħti informazzjoni meta l-mediċina tinbidel.